Permezz tal-interconnector il-Gvern irid li jpoġġi kejbil tal-elettriku bejn Malta u l-Italja ħalli bekk inkunu nistgħu nixtru l-elettriku minn barra minn Malta. Oriġinarjament il-pjan tal-Prim Ministru kien li l-interconnector jibda jopera din is-sena, iżda fl-aħħar sigħat il-Prim Ministru qal li l-mira l-ġdida tal-interconnector hija illi dan jibda jopera fl-2014. L-interconnector. Dak sa jibda jaħdem bej wieħed u ieħor fl-2014, ġifieri xi sena oħra bej wieħed u ieħor biex inkunu nafu. Biex il-kejbil tal-interconnector jasal Malta dan irid jgħaddim il-belt ta' Ragusa l-Italja. Il-portal tal-Malta Today irrapporta li l-Kunsill ta' Ragusa ivvota kontra l-pjani tal-Enemalta li l-kejbil tal-elettriku jgħaddim il-belt tagħhom. Dak li għamel il-Kunsill ta' Ragusa sab l-appoġġ ukoll ta' bosta fazzjonijiet politiċi fl-Italja illi ħalfu li jridu jimbarraw ix-xogħlijiet. Dawn l-istess fazzjonijiet politiċi miġbura taħt l-Aqda Ambjentali Movimento Territorju Ragusa mistenni wkoll jikkontesta l-elezzjonijiet reġjonali x-xahar id-dieħel ħalli bekk ikunu jistgħu jmexxu l-quddiem l-għajta tagħhom. Huma flimkien mal-Kunsill ta' Ragusa bħalissa teħejju dossier sabiex jissostanzjaw l-oppożizzjoni tagħhom. Dan id-dossier imbagħad ser ikun ippreżentat lill-Ministri tal-Ambjent u tal-Edukazzjoni f'Ruma fil-jiem li ġejjin. Skont dan il-grupp ambjentali, l-impatt ambjentali ta' dan il-kejbil huwa inaċċettabbli u perikolus wisq għal ser jgħaddi minn fejn riserva naturali. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Taljan, Giulio Terzi, x-xahar li għadda kien qal li l-permessi għal dan l-interconnector min-naħa tal-Italja mistennijin ħarġu sax-xahar li ġej. Apparti l-interconnector il-pjan tal-Gvern għall-Enerġija f'pajjiżna ser ikun qed jiddependi wkoll mill-pipeline tal-gass illi dan mhux ser ikun lest qabel 6 snin oħra.